Għal sena oħra ġiet organizzata l-attività tant popolari Festa Fjuri fil-lokalità tal-Iklin. Festa li tattira bosta residenti, familji, tfal u anzjani. Matul dan l-avveniment kien hemm bosta attivitajiet differenti dwar suġġetti varji relatati man natura fosthom l-usu tal-ħwawar u l-asel tan-naħla Maltija. Dan flimkien ma' attivitajiet u beħ ta' tipi differenti ta' fjuri li jeżistu f'Malta, però mhux biss. Kien hemm ukoll il-beħ ta' prodotti li huma magħmulin mill-fjuri, fosthom drink bil-klin u anka cake bil-fjuri. Kien hemm ukoll attivitajiet organizzati mill-laqdiet tal-lokal fosthom l-Iklin Scouts Group u l-lija Iklin Football Youth Academy. Net News kien preżenti għal Festa Fjuri u tkellem ma' stintku tal-Iklin Dorien Xiberas li spjegalna fid-dettall it-tema u l-għan ta' Festa Fjuri. Għal-sen oħra irġajna organizzajna l-Festa Fjuri, il-festa kulturali tar-raħal tal-Iklin, raħal żgħir, imma b'qalb kbira li darba fis-sena niġbru flimkien il-familji tagħna, mhux Ikliniżi biss, sabiex flimkien niċċelebraw in-natura f'dal post tul is-snin li l-festa komplet tikber u qed nassistu minn sena l-oħra l-avveniment dejjem iktar ta' suċċess. Jkun hawn ħafna stalls ta' ikel, ta' natura, ta' pjanti, u mbagħad fl-aħħar tal-attività l-infjorata li għandi propju hawnhekk ħdejna titqassam b'xejn lil min ikun preżenti biex imbagħad kompli tinżera fid-djar u nkomplu nsebħu r-raħal tagħna. L-attivitajiet komplew għaddejjin matul il-ġurnata kollha fejn kien hemm ukoll beħ ta' diversi prodotti magħmulin bl-idejn. F'din l-attività kien hemm ukoll divertiment mużikali permezz ta' diversi artisti li taw spettaklu lil dawk preżenti.